m'għamlu xejn, għadhom qed jitħallsu l-miljuni u għadhom qed jisirqu mill-poplu Malti Wawċi. Dan kien konfermat fil-qorti meta quddiem l-imħallef Francisco De Pasquale komplet il-kawża li qed issir mill-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija fejn qed jitlob li jitħassar il-kuntratt ta' Vitals Global Healthcare għat-tmexxija ta' 3 sptarijiet pubbliċi u dan biex jerġgħu jaqgħu fidejn il-poplu Malti. Mix-xhieda tal-erba' ħareġ li x-xogħol li kellu jsir fit-3 sptarijiet dak ta' Salluqa, Karen Grek u anke l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex mhux talli baqa' ma sar xejn talli applikazzjonijiet għal permessi kemm għall kostruzzjoni kif ukoll għall iskavar fuq xogħlijiet li kellhom isiru issa skadew. Martes De Bono, rappreżentanta mill-Awtorità tal-Ippjanar li kellha tagħmel diversi verifiki u ġabet id-dokumenti relattivi dwar dan, ikkonfermat dak li bdew jistaqsu l-istess Adrian Dalija u l-avukat tiegħu Edward De Bono fejn ħafna mill-commencement notices ippreżentati fuq l-Isptar Salluqa u anke l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex baqgħu fuq l-ixkaffa. Issemma fost l-oħrajn permess ta' xogħlijiet tal-15 Ottubru 2016 fejn suppost kellhom jibdew dawn ix-xogħlijiet mill-aktar fis. Bl-avukat Edward De Bono jistaqsi fuq dawn il-permessi biex jibda ix-xogħol tal-bini u tħaffir u kif ukoll it-tħammil fejn ħareġ li ċerta permessi kienu validi għal 5 snin u li wħud minnhom skadew. Dwar dak li ħareġ mill-qorti l-avukat tal-Istat Chris Soler u l-avukat Joseph Camilleri talbu żmien raġonevoli sabiex jagħmlu l-verifiki tagħhom dwar dak li ġie verbalizzat u li fi żmien 3 ġimgħat jippreżentaw nota dwar il-pożizzjoni tagħhom. Il-qorti tat 4 ġimgħat ċans biex jippreżentaw in-nota bil-każ mistenni ikompli għas-27 ta' Settembru li ġej fid-9 ta' filgħodu.